Imma kif, kif dejjem b'xi waħda aħna uġu. Temnu hekk ngħidilkom li l-tlet kwarti nis-sara mal-bib ta' barra, xejn iċ-ċafetta mhux qiegħda ddur, anzi kważi kważi qisha qed iddur fil-vojt. Sejhom xi ħaġa mill-lok minn wara. Imma l-xej u li ngħajjat Manolita, Manolita tlet kwarti. Xej, issa qbadt għaddejt minn barra u dħalt mill-bitħa. Imma anki da msakkar. Man! Manolita! Xej, laqas qiegħda. Suppost ħanibdew dal-waqt. Tal-waqt id-disa ħanibdew, suppost. Man! Ma nafsa qbadt nagħmel ta'. Da mhux qed tismani x'għandna ħanibqgħu barra. Illi naf, naf x'nista' nagħmel. Nista' nmur fil-karozza x'għandi ċ-ċavetta ta' dal-bib. Efimni, eqpaw magħna ħalli issa minn hawn ftit ieħor nispera li jirnexxi li niftaħ il-bib u nibdew l-aħħar programm tax-xahar ta' Jannar għax laqas temmena fil-li qegħdin nippreparaw għall-festi fil-li fdaqqa waħda mhux tal-li għaddew il-festi tal-li għadda x-xahar ta' Jannar ukoll. Però naf għal fejn tippreparaw intom, ta' ma tippreparaw għall-karnival bħalissa. Min jaf Manolita x'kostum qed tipprepara għall-karnival, però ħej, jiena lanqas jekk naf x'naf ma jien se nilbes kostum tal-karnival, mhux billi tgħidli. Għax dik tħobbhom dawn l-affarijiet, issa l-oħra għandu jkun minna li qaluli li libset ta' xi gandlier. Dissana mista tilbes ta' gandlier imma ta' dissana ta' xi blandun tista' tilbes. Aħjar noqgħod kwiet mhux tismani. Ħammur inġib iċ-ċavetta ta' dan il-bib minn ġol karozza. Sada tant intom morru għal pawsa żejra sejra ta' riklami. Jaqgħu hemm. Esco Supermarket. Sinjuri nil-qakom għal-show of TV l-ewwel darba li qed nil-qakom b'mod uffiċjali minn ġol-bitħa tagħna, imma m'hemmx tagħmel la s-sakkar barra. Kelli nil-qakom minn hawnhekk għax sar il-ħin, però ħej, soluzzjoni qedaw, soluzzjoni sibta fl-aħħar, mort fil-karozza ħadd naqa' kedda, ma minn hemm u minn hawn irnexxieli. Nidħol. Tara! Inti hekk tagħmel tidħol? Mela intom hawn ġew qegħdin, sorita. Illa noqogħdu barra. Taf kemm illi hemm jiena barra. Int ħabbaċ? Le, ma ħabbaċ propjament. Daqqit għambina? Le, laqqas. Mela kif tintu dungu naf li barra? Ma bdejt nilab mallok, ma smajt miex. U għanki, intom ta' sorry, Adriana u Karlo. Smajt bdew jitkellmu. Tant bdew jitkellmu, ma smajniex. Minna Karlos, kont nipretendi li għalmenu xinti tħol is-saqsi għalija. Staqsejt. Ma staqsiex, inti fajla bla paw. Għazat kelma jien. Ma nafx, isma nafx naf Karlos, kieku hija jiena li Larissa musta tħallilek l-ixxa kieku u tħallik tibda minn ajra. Taħseb? Mhux tħallik tibda minn ajra, żgur ma tħallikx tibda minn ajra. U inti Adriana, minn għandek kont nippretendi li saqsi għalija wkoll. Ifimni, jiena kont qed inkellem din is-sinjorina sabiħa. U kellha dak l-affarijiet. Inti nfett fuq. U ntlift fuq, għax fascinator x'jgħidulu dak. Meta kont fal, Adriana, irrakkontawilek l-istorja ta' Pinokkio? Iva, ha? X'kien jiġrilu? Jikber l-għu nieħlu. Ma leħlu nieħlu. Għazzaj, ma raħx rotide. Il-verita t-najta. Il-verita t-wedġawin. Il-verita ma t-wedġaxej. Isma, paw naħlu l-ħin. Naħna nistar jidu nibdow b-mot uffiċjali, uħorġu naqqa barra, please. Iva, konna għom li barra. U għej, għafti, teja, mus-sendum. Ej, għanam l-għom għal-ħin. Għaxej, jistax laħalajna l-ħin, ma nistax namlu għal l-entrens tijak. Elestu, għasħaq rehearsals u kompozituri u awturi. Ma namiex l-entrens? Le, le, ma namiex l-entrens l-lum. Dakker fjuri ta' fuq raħtek u ma bombastiġ bezzejiet, ma nolita, tista ta' papijom bis. Sajta t-tħaq bil-fjuri? Jien, le, jien għad t-tħaq bil-fjuri. Vela, jgħin jgħin Le, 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 mux għad t-tħaq bil-fjuri. Isma, niprezentaw għom il-mistiġ. Isma, nil-għol għan istanaw u l-ampina tal-bib. Signori, waslu l-mistidna tagħna il-kantanta u prezentatriċi Andreana flimkien mal-attur Carlos Farrugia. Wow!
Buonasera, a dei fin da voi. Hello. Kif jien taw instajt għalik, dani. Mela, mela, mela. Vera titana che venni manara. Marelli. Hafna inni manara. Che è usa. E sanni che frajta che mi cintalti il bie. Sma, gili già tilkom di tomorrow on chahat. U bici der taip. O di minister jet fukom il barra. Sissa ma naqsibx. Sissa ma naqsibx. Welcome to show. Sissa ma naqsibx. There's always the first time. Kipi. Tafawni il barriva ma ħallewni barra. U ħallew kem. Mela. Ni dejem bila għal-not at Majkaċuni. Kont qed naħseb l-Adriana mill-nix ma nara, però lilek ilu ma nara, Karl. Ilna ma nintaqgħu ftit, ilna għinna. Inti hekk dal-istaġun tax-xitwa tużah biex tiġbor l-enerġija s-sajf? Insomma, le ta' anzi, bħalissa mbagħad iktar u iktar u bħalissa vera biżi u meta ma nkunx biżi nimlieħ bil-ħruġ u. U bil-preparamenti għall-karnival? Karnival dis-sena li għax dis-sena għandi qed involut ferba proġetti televiżivi. Wow. Plus li bħalissa qed niproduċi play għal April. Niproduċi d-dariġi u nħużem fija. Andriana, dil-kess ħawbart. Mux għed tħuż bħal. Imperċa, dejja ma knafek, imperċa sajf u xikwa. Laħwa li tider. Imperċa. Dejja imperċa, Andriana. Laħwa li tider. Top, l-Andriana top. Emmettu għat-top. Raw ġewant komisħar. Ismani, jena qabel meta s-sidin. Xanna central heat. Ekku, ekku. Jena meta s-sidin tuni u fittisht u rajtu u għattu li jena sepp emmek kollu misħana sabiħ. Propriment ħtaft l-opportunità. Għat mela nikx fuq. Għat u t-perċed. Minn għandu l-melħal li ħajroxxu. Bżari. Għandu kostal għara. Bżari. Isma, dawk il-regali trid nerfaħom lok. Leħan nifaħom. Eħ, tiftaħom. Leħan għon tħares leħom. Għarraj, tiftaħom, u fidej. Unna nibda minn dak. Istaħtija il-ewel. Mil-gbir, u tija jizzajt. Tandri għana, tiftaħ l-ewel. Anka r-rapjat, sabiħ ġat jo ġobni. Għax, silver u għamari. Manolita ek li għandem, ma t-bati xej bil-kurzita. Ġbiri u l-kurzita. Xaħseb? Owen. Noodles chops. Għax smajt li oġbuk jena. Xin għandi l-personal assistant? U battu għattu xaħġa li oġob il-Manolita. Imma rrit wasal xie messaġ bija da? Le, għax nafli jinti. Sabiħ li tkun oriġinali fil-ħajja. Ifimni, nafli jisorra ġitni. Nafsa najt. Nafli jinti bizzi ħafna. U dawk ta' malajru, eh? It's very nice of you, Andriana. Thank you, thank you. Umbati daw kun tista' żommhom. Il-bajda ġo fih ukoll. Welcome. Il-bajda ġo fih x'hemm ir-ritual. Inkorporata fil- Mill-istampa taħseb li kuntu żbieħu tajbin. Ekku kif tarom. Nistaħ tiegħek Karlo nistaħ tiegħek. Dob naħseb biex insibulek dak il-preżu. Tiegħi sbaħ minn fijak. Owen. ċenni di Karlo? Panċira. Panċira. Milħanu tsħieħ. Tija, kollu panċira. L-assistajzbi. Ejda. Dawk iġur il-ħas. Ejda, raġuni veri. Ejda, għet nimbaram. Ejda. Għet nimbaram ftit. Allora jim pala rispet u għaxi għabib tija. Xorta tubi. Issa dik, pero dik tilbisa darba. U laħda tolob. U ma ndekxa xiex tarġu ġilbisa. Għana ċetta xina mnix mal-edukata, all right? U għana ċetta regal tijek. Jina ta' bizzida jek ma tafx, all right? Iġifri inti jett wasal mussek publikament, il-mder kera u edha sew. U ġib li panċina, u inti u konna fal fejġib li daw. Ta' ma tija noodles ħatir, tija noodles. Prosta ta' li jena ma jena ġesu ġan dejom id-għu t-nejda. Dik se jaddila, se jaddila. Kif tilbas il-panċira jaddila zgu? Bħalissa edha naqra sensittiva. Hormones. Attent, kif poġġi il-klim jesa, kien għax drajta ta' għalek naf kif poġġi għomla l-klim, allora poġġi għomla minna mumna biex. Isma, jek nitkelmu fuq meta jgħabatkom il-nervi, x'liktar għabatkom il-nervi fil-ħajja, jent Andriana? Għalissa komun. Xe għabadni liktar il-nervi fil-ħajja. Kjem il-lek demme kilma kif jgħidu bil-Malti? Taf xie dejjaqni jen? Probabli. Marix ninċita, għabbat il-nervi. Jien dejjaqni, min jek kommenta?
fuq xi Facebook, jew fuq xi email, jew lar fuq television, jew hekk, mingħajr ma jew fuq xi Facebook, mingħajr ma jikseb ismu. Rabja. Jew minn daw li jagħmlu l-fake profiles, imma kollox gris, ikollok raġel gris, hekk, u xi isem stram. Ġili, kollok witch ukoll, ma jkunx. Eħe, min, għax mhux problema jekk tikkummentali. Imma jekk tikkummenta li uri witchek, għax jiena witch u rajt u lek. Ekku, dawk l-affarijiet. Carlos, xi ġib lek demmek ilma? Apparti kont semgħet xi ħaġa komuni bħalissa t-traffiku li jkun hawnhekk tkun qiegħed taqxej tard jien ġieli nkun tard. Sempli dam. Tu li, għamur naqra fekċina, xma nafx jakun sa tebda. U jekk tilbis il-panċira. U le, ma sa naqra tilbis il-panċira. X'namlu ġifieri nkomplu ħafna l-programm? Ħanfala li jista' nerġa' nġibhom waqta jinġol biex tinkol. Isma' ma. Isma' ma inti toqgħod toħolhom daqshekk bi kbarta, forsi kien qed jagħmilek naqra ċajta biss ta' kollox. Sekunda, kull ta' ġoħal, għax laqas biss qed titmekkel ma' waħda x'qed tgħidlin. Min dan noodles ħadd ingħajr. Thank you. Mina. Inti miqalek li ħadd għalija. Le, għax kif dert, sakk ħatta li kinti ħarġt minn hemmhekk konsekwenza sakk kont se tinfaqgħet tibki? Jiena, ngħajbin ikollhom wara. Jiena mħadx għalija, jiena jdejquni nies maledukati. Owen. Isman, imma nerġa' ngħidlek, Carlos u Andreana forsi jagħmlulek ċajta. Inti tiċċajta tant ma n-nies u tgħid tant affarijiet li n-nies ħadd iħu għalik b'daqshekk, dawk għamlulek ċajta u daqshekk. Kem taħġ, jina l-lu kem taħġ u tuni jintom it-tnej, vera, il-bambin batkom, vera taħġ, blajtu għaj għaw l-ħatta lija. Jina, kien inkweta għaj tu għaw, mux vera ħatta lija. Apposta minn, apposta minn, ġina. Apposta minn, għaw, fejnom il-mistoqsijiet. Il-mistoqsijiet għax fil-fatta jib li nejdulkom li Blackboard, si għarret nġi fil-Blackboard, si nskużawni għax tħarbat fuq dil-bieċa taċċol. Kifiri ħatta ċajta. Jina mħatċa lina apposta minn, nkunu naqra old school, aħna preparajnilkom blackboard kull wieħed tajjeb, għandkom ukoll biċċa ġips u biex tħassru wkoll ara. Issa li ħa jiġri manolit għandha numru ta' mistoqsijiet dwarkom, dwar numru ta' attivitajiet kif ukoll numru ta' esperjenzi. U intom fuq dak il-blackboard għal kull mistoqsijiet li ħa tagħmlilkom manolita tridu tiktbu kemm il-darba esperjenzajtu din il-ħaġa. Jistgħu jkunu wkoll. In ġenerali l-mistoqsija. Eżatt, eżatt. Jew kellha jistgħu jkunu affarijiet dwarhom le wkoll m'għandna. Inta ġenerali u mbagħad forsi nsaqsuhom xi affarijiet. Importanti li n-numru li tiktbu ktbuh naqra kbir. Tajjeb ħalli jidher ħalli mbagħad meta ndawruh lejn il-kamera. Nara tajjeb. L-ewwel mistoqsija. Kemm għandek tattoos u piercings il-ħin jitlaq issa. Ħa naraw Carlos x'għandi risposta tiegħek. Waħda? U tatu jew piercing? Tatu, tatu. Tatu? Fejn qiegħda tista' tgħid inna? Diffiċ li biex tidher. Diffiċ li biex tidher? Diffiċ li ħafna biex tidher. Kienu kellek tagħmel, mhux Prince Albert hu? Prince Albert x'inhu? Ma tafx inhi Prince Albert? Le. Ejdu nqax inhi Prince Albert, Carlos. Prince Albert? Le. Prince Albert? Hija piercing hemmhekk. Le, ma nħobx. Ta' raġel imma. Le, ma nħobx. Imma isma' x'aħseb li jiġri Andreana meta ta' jgħaddi minn metal detector xi ħadd li kollu Prince Albert. Ma nafx jiena kull darba li kollu jneħja dak il-ħin. Ismani, kull darba li jiena mort blearings minn metal detector qatt m'għamlu li xejn. Imma del Prince Albert xna tkun. U skont materjal tkun, u skont materjal tkun. Eżatt, il-Prince Albert tkun mejt titanium, ovvjament imħabba infection żuwek. Mbagħad ma taddi xi hekk u jagħmlu lek dik wa wa wa. Mid-ħaddu. Kemm tibda jidher x'immaġina li jiġri meta ddoq. Xidu jiġriw? Inna ħija dak il-ħin? Inna għal-grazzja talla għat ma kont maħat li bijalu ħazin. Allora jina ma nafxu. Manolita, fidejk il-mistoqsija li jmiss, xitejt? Il-mistoqsija li jmiss. Kemm il-darba proponejt jew proponewlek għażwieġ? Il-ħin jitlaq issa. Kemm il-darba proponejt jew proponewlek għażwieġ? Nistennew ir-risposta ta' Carlos u ta' Andreana.
Għanna rawna ta' Carlos, għanna rawna ta' Adriana. Zero, etnejn. Ma kemm kellek tipproponi minn dawk it-tip li tipproponi f'nofs hekk bil-belt inti, Carlos, hekk? Mhux daqshekk, imma naħseb ħarira romantiċiżmu ndaħlu jien. Toħu gost bihom dawn l-affarijiet. Daqshekk, imma xi ħaġa naħseb tkun bejt ngħid biss. Sabha ma nafx. Skont xi idea tiegħek. Joqgħod ti play, kont nagħmel play hekk nwaqqaf. Sa ngħidlek. Kif tib żiro, naħsibtek ħadibda tikkompeti ma' Elizabeth Taylor. Le, jiena kont miż-żewġa. Eh, imma meta iżewwiet fis-sens ma proponilix. Għal ħadni ovvja dak iż-żmien u żewġna. Ħaddi ovvja dak ma smajt. Iġri pjana, żewġ. Il-fatt jintajx kemm niddiskuti ma' sħabi. Għax kollha bil-proposal. Iġri lajn timatlu u laqqas. Ma ħaddi, għax hawn ħafna u min jaf kemm ħajdu nies bija. Imma jiena daw ma naqbilx magħhom. Tkun ilek ma' l-boyfriend sitt snin. Tixtri post. Kważi, tixtri post. Kważi kollox tagħmel. Imbagħad wara l-post lest, eċetera, qed tgħix flimkien diġà. Jipproponilek. Imbagħad meta d-data? I don't know, għax għadu għamilx il-proposal, hija dar lesta. Imma rrid il-proposal, biċċurk, jien ma naqbilx magħhom dawn l-affarijiet. Nisma, meta żewġt? Jekk tħobbu. Pre-wedding, kont għamilt? Lex, pre-wedding. Le, ma minn. Jina għamil meta zzewġna. Imma kien hemm xi ħadd li staqsa isma' aħna niżewġu jew le, meta? Le meta żewġt il-kar kienet ovvja, kind of. Anke d-dejt kollox ovvju. Le, ħreġt miegħu bqajna. Iż-żewġ skont dilu għandilek miegħu? Le, għax isu ovvja u li ħadd iż-ġewwa. Imbagħad isma' nagħmlu data. U iva meta? Sa l-oħra fil-15 wara. Però għad dissejt fajtek m'għandix biħsiebek tikkompeti l-Elizabeth Taylor. Le, u kien dan qiegħda. Issa li qiegħda ma' Ellen inni mi għot minn snin, m'għandix intenzjoni li niżewġu. Jekk jisaqsini, ma ngħidlux le. Imma fis-sens m'għandix jekk ma jisaqsinix biex dan Edha mux proposal. Le, l-argument, Carlos, s-sillek naqdek xie pre-wedding, t-intafa ta' meċi video bċara għetini, għar reklamek. Minn s-salem musa naqtaw iktar, għan tħob. Il-mistoqsija li jmisma l-armalaj. Kemm il-lejl għattajt Mater Day, il-ħin jitlaq issa. Kemm il-lejl għattajt Mater Day. Mater Day? Mater Day. Għanna rotija, Carlos. Xejn? Xejn. Alla jbirak. Xejn. Stenna. Mater Day, l-ġdijt, l-għadim kontin. Imma Mater Day għaddejt lejl wieħed, ġennint, mux jien kont. Il-papa tiegħi kellu uġieħ ta' żaq kbira, attak ta' uġieħ ta' żaq, u ċemplu li bil-lejl biex jgħidu li l-papa mar l-isptar. Ġennint għax jiena missieri u ommi l-iktar ħaġa importanti fid-dinja u għasalt Mater Day u nsibu fis-sodda li orrajt għan għalli. Ġastu ġiet ma nafx kellu imma ġenninni. Allura mbagħad għaddejt il-lejl is-snin miegħu dawk il-erbasijat miegħu hekk. Mbagħad wasalt id-dar u kif wasalt id-dar eżatt qabadni nirrametti u hekk u għamilt jumej fis-sodda jien bil-qata. Bil-qata għandek xi fajn. Sa bejtu li kontu l-isptar sal-luqa. Hemmhekk hemmhekk kelli hemmhekk kont qiegħed bej mewtu ħajja sal-luqa. Amma tengod ma darbtej sal-luqa kont qiegħed bej mewtu ħajja jien. U ġi li esperjenzajtu xi ħaġa paranormali l-isptar sal-luqa xejdu hemmhekk hemm ħafna stejjer. Nixtieq ara taħsram ma qatt ma ġrat. Jiena meta kont l-isptar jiena le. Però darba kont qiegħed ma' ħabib tiegħi nista' nsemmih Karl Ellen jiġifieri konna qed niffilmjaw qed nagħmlu short horror movie. U il-kru li konna żewġ tliet atturi u forsi kien hemm erba' kru. Dejjem semgħu ħsejjes u bdew jgħiduli jien kont bil-ktajjen għax kont serial killer. U bdew jgħiduli tibqax tiċċajt eżempju. U kien hemm ċertu żewġ tfajliet. Qilhom isma' intom x'taraw nitkellem magħkom. U baqgħu jaħsbu li ċajta ma sal-ġurnata tal-lum issa seta' waqab xi ħaġa bir-rieħ. Imma kien hemm ħsejjes u tinsiex il-post kien abbandunat totalment. Baqgħu mill-bar tara. Allura u jien wieħed li nemmen għalkemm nibqa' ngħid li qatt ma rajt, imma jien nemmen. Ġi li nħoss li ħassejt, imma nemmen xorta. Imma nemmen. Jiena nemmen 100%. Nemmen. Nemmen rispetta ħafna għax nemmen. L-ewwel qatt nixtieq, ma nixtieqx nara. Però nemmen u meta nisma' l-istejjer għajt li ħankun. Ju fuq ġieli rajt. Oh, kemm nemmen, kemm nemmen f'dawn l-affarijiet. Ma ġieli rajt. Dawk nixtieq narhom. Le qatt mar
ħanajdlek, għat ma rajt UFO, nemmel fl-aliens, nemmel daw l-affarijiet, nemmel li jazistu, nemmel fafna affarijiet jien, għandek programs kifuj. Pero, darba niftakar kelli 12, niftakar konna jina u hija u sħabi barra l-Porċek, u rajna Carlos ħajinsa, my brother, sorry, hija, mux Carlos. Nafu, nafu, ftit. U rajna fil-bot, jisu zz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 
ninsihomx, kelli xi 12. Bajt impressjonata. Però se dawk il-ukoll, ara, mhux qed jemmilni. Però kemm kellek żmien? Kelli dak bej 10 u 12. Kont hadek żejran. Darba konna għawdex. Konna għawdex, darba konna għawdex, konna nifilmaw l-istess proġett u dejna naraw daw kif qed tgħid Andrijana, ġifieri, daw il-bozzot jixalu fil-bot, kif wasalna fiċin sibna li kienu warbli. Daw l-fuqhom. Rejna rajt UFOs, majna rajt UFOs. Ħanna dwar mistoqsija li mistoqsija li jafas. Kompli, kompli. Kemm il-darba ħriġt mill-kontinent? Ommi, kemm il-darba? Naħseb hekk ta'. Mela, ir-risposta tagħkom it-tnejn taqbel t-tnejn u t-tnejn fejn mort, Carlos? Brażil u Asia. Thailand fejn mort? Le, morna Ġerusalem, Izrael u mbagħad morna iktar fis-South li qbiżna l-border tal-Ewropa ġifieri. X'inha mort nimxi l-passi kollha li mexa Kristu. Kollha ġifieri. Andrijana fejn mort? Mort l-Amerika darbtej għand il-familja. Xejn. Ta' malaj. Wasal il-ħin sabiex neqfu għal-pawsa sejra ta' reklami, iqpaw magħna, intom ukoll iqpaw magħna, inkunu magħkom minnhom ftit ieħor iqpaw. Xo. Jiena sadattant ma xitlef ħin preparajtilkom Jacobs Creek. Kemm aħna sinkronizzati u organizzati, hemm sa naqdu tim tal-futbol. Isma' ngħid naqgħad tim tal-futbol biss jekk Andrijana u Carlos jilagħbu tajjeb. Aw jien ma ngħid xejn ta' futbol. Inħobb nagħmel futbol jien. Inħobbu ħafna l-futbol jien. Vera? Ħafna fis-sat fuq il-futbol. Akkanit ġifieri. Valletta Juventus. U toħroq kont sanejlek, toħroq iċċelebra fejn fuq il-belt. Jarfu'l-belt qasstajk. Jiċċelebra minn ma jkunx mill-belt. U għedilek bal-pudina. Cheers! Cheers! Għalli għalli kinti xalatura. Jina mort meta rebb kull beta fjamlu dik il-festa. U għalla folja meta xakkanita mux festa waħda. Le, għax jina, meta nkanta nkanta, ma Benivella, Benivella, il-pianist li doq miħaj, maruf, ħafna, mil-belt u belt bis. Dak it-tip li ma ħallinix nilbes aħdar laqqas għax kontra l-Furjana. Sorry, l-Furjanizi m'għandi xejn kontra. Vera kif tħalta. Ma ġbini ma ħallinix nilbes aħdar. Minnaħa ma tafx taħres lej. Fis-serjetà, ta. Allura kien qalli ejja x'għajdulu il-funeral jgħidulu. Il-funeral. Il-funeral. U bażz kbir, eh? Għax dan għamlu funeral l-ittimijiet l-oħra għax imsik hemm ikonomijiet. M'għandix kontra xejn. Ċerimonja sera. Ngħidlek biċċa teatru kbir. U tagħmel il-pudini inti ma tibu l-belt? Nagħmel xi. Tiskerxi sakra. L-iktar waħda li tiftakar. Imma l-iktar waħda niftakar minn meta ħadna minn meta rbaħna l-belt. U l-ġenerali l-ikbar sakra. L-ikbar sakra, nista' ngħid kemm kelli żmien u kollox u dan imma. Jekk taħseb illi mhux suppost ħedha bida. Kelli birthday. Kuġin tiegħi għal il-preżenti jekk wolli noħorġok. U ħriġna, u mis-siris, ovvjament ħajismani, ħajismani, naħseb. Kien jafdani ma dal kuġin. Kien jafdani, għax kien ħafna kbar minni. Ħafna, insomma, kien hemm xi sitt snin. Meta tkun żgħir iktar tinħares. U daħ ħariġni u morna paċe firri ġifieri, u għatlu issatlu mhux miegħek għalli. Ġiena meta missieri kien li fejn kont, konna jgħidlu madan, il-kuġin, u kien jafdani. U wassalni d-dar, wasslni d-dar, tard billej. U bibtom mi jisfar kien, tal-nejber jisfar ukoll, kienet maranzjana. Maranzjana, maranzjana di għalli fil-la mejta, Doris. Fajt iċ-ċavetta fil-bib tagħha u daħlet, ovvjament ma daritx u nixxutja il-bib nixxutja. U nixxutja. Ħarġet di Doris miskina u tajja ta' ajju, diħli għalija. Ja ħasra, ja Kif weru l-irita? U jemmin emu minna u nizlet omi, minna nibza minn missiri konte. U tħolt sakra mejjet. Maġina da t-tifel, ha, sakra mejjet, tlajt fuq. Kenna l-klib, dak iż-żmien, kenna żewġ tal-buta u kien għamlhom il-ħalib u kenna stereo fuq kienu nisriq fuq l-istereo jaqa' fuq il-ħalib. L-art inkisra jitla' missieri fejn kont inti. U jiena żejni. Riqet, għad riqet, kont riqet. Għatlu ma da kont, ma kuġinuwi ma Pier, ha? Għalli tikdibx Pier mi għajkien.
U għamilt, ma nafx kemm il-sibt fid-disa nieqes kwart. Kolli għax għalli sa' d-disa. Biex inkun ċert. Għal-bżon tikdeb inti, Karlo. Xinu? Għal-bżon ma t-dija għax tikdeb ġifiri. Ġili gdibtu, ġili gdibt għal-bżon. Għalix għat ħares leħm daħk il-mod għal-gdibt. Għax f-maħħiet nejt, misu namlu l-mużik il-loba. Tejlix leħt taħseb ħali. Kem tinqala biex tikdeb ekk u tħarref, Karlo? Issa, skont bej tħarref u tikdeb hemm differenza. Nikdeb fir-realtà żiro illum tal-limt xej, għax kemm il-darba gdibt sforz ta' biża, min jaf kemm il-darba eżempju jiġi fejn kont jitmu ngħidlu l-lejem kont. Illum ħobni u obodni jiena l-verità ngħid. Ma' kulħadd. Però Carlos, ħarref fi daqsxejn. Ħatħarref ara naħra, ħantuk naqra sitwazzjoni aħna ngħid. Minn hawn ftit iħor b'dak it-telefon ħaċċempel attriċi, attriċi Maltija li din ma tafx li ħanċemplula aħna tajjeb u inti ħad tipproponila biex tkun parti minn proġett televiżiv li qiegħed taħdem fih inti tajjeb li qiegħed taħdem fiħula jew. Da fittizju għadu ġej tajjeb dan. Però l-isfidja hija li minn ħin għal ieħor waqt il-konverzazzjoni jiena ħajkolli numru ta' kliem fidi u inti trid jirna xilek tinkludi dan il-kliem fil-konverzazzjoni tajjeb. Ħaċċempel lill-attriċi ħatħlif Rebecca. Xaxna forġo kissa? Carlos, Rebecca ma tafx li ħanċemplula. Hawnhekk għandi l-kliem li trid tuża inti waqt il-konverzazzjoni. Taf li di deja vu għax di ġrat eżatt. Ġrat. Ma Rebecca. Veru? Ġraddi. Ġrat erba' snin. Isman, u biex il-konverzazzjoni nagħmlu iktar hekk eċitanti u attraenti, ħanġalu ktuża naqal flirting skills tiegħek. Ġifieri inti apparti milli qed tipproponila proġett televiżiv, trid ukoll taċċenwa li qed tipproponi naqa' xi ħaġa żgħira indeċenti tajjeb. Mela, nollu t-telefon, inċemplu lil Rebecca. U ħan kellima mill receiver jew mill studio. Le, le, ħatkellim mill studio, ħana għak ħan zombu silenzju. Ovvijament, Rebecca, tafx. Hello. Hello, Rebecca. Iva. Hi, Reb, Carlos, Farrugia jen. Aw, Carlos, kif? Carlos, sew jew. All right, ismaħ, sibna fik, għax bħalissa qed naħdmu fuq proġett televiżiv, għandna drama, drama li ġifieri għad tkun ta' suċċess. U jiena dejjem ħlomt li qabel noħroġ bil-pensjoni, intella din id-drama, tifhem. U sibna sponsor tajjeb u din ħanamluha issa. Biss dan il-proġett ħanażlu atturi ovvjament irid ikunu daqsxejn attrajenti taf inti u mara sexy u hekk sabiħa. U però irid ikollok daqsxejn esperjenza fl-scuba diving. Inti ġieli għamilt scuba diving? Scuba diving. Ma xi darba jew darbtejt mhux ħafna. Mhux problema. Ġibna sponsor ukoll u dan ħajtina kors ta' xahar b'xejn li għallimna l-scuba diving. Għax il-proġett jidur fuq hamburger. Tifhem? Għax. Le, vera. Taf għal xiex. Għax il-hamburger tkun li tista' titikel taħt l-ilma. Tifhem? Le, vera. Għaw daw qudiem jew. Le, għax din hamburger li tkun tista' titikel taħt l-ilma. Però iċ-ċipsu s-seli titħallihom fuq il-blat. Tifhem, xi ħaġa hekk kif qed tara jkun bejn komedi imma deep down hija xi ħaġa serja, fim? Għax imbagħad hemm biċċ oħra, dan qed nispjegalek fuq l-ewwel episodju kif ħajkun. Inħallu ċips u s-selit fuq il-blat u biex juru li dil-burger vera taħdem jitfgħu fl-ilma tinżel u tittiekel. Però ovvjament speċjalment jekk nifilmjaw fix-xitwa qed tkun il-kesħa. Allora kif titla fuq il-beach ħajkun hemm electric blanket, l-esta, biex ma neħdux rieħ, qed tifhem, inti taċċetta jew le. Kif? Kif tifilmjaw fix-xitwa non fix-xitwa ma tifhem. Le, fis-saj, nagħmluha fis-saj, fi ma tafx inti xi kultant ikun hemm problema ta' continuity kollok terġa' tifilmja fix-xitwa, inti taċċetta jew le?
Fis-le, ta' ma' na' meliex, ta' fis-situat. Pela' ħana' il-ek se' swimming pool heated. Nablu għagħu heated swimming pool, ta' jem. Ta' U għem erbatturi li jinti ħabiba taħħu, taħħu. Għodi, ma fergeru, u s-seni tuħadżen minni, ħannibat l-ek sinopsis u mandiġ dubju li taċċetta. U għeja, Rebekka, batu għacċetta jħasreja, għataqlanna qalbna, din waqt xo ufti fija u għek, u għet nċemplu l-ek live. Tajni ħna għara sfida l-Karlos, b'numru ta' klim li rritim la matul dil-konverzazzjoni, ta' parsa ħajproponi l-ek. Għalaj, l-ek tajtuni ideja, ta'. Jħasra għalajt idna għalbna, laqqa saċċettajt. Uġi parit na merħej. Imma l-fat li għalet, imma l-sinopsis. Issa interessata. Ejva. Ħanajdlek, Rebekka, grazzi ħafna nista' naraw nara kif ħanaqduhom l-istorja tal-burger bl-electric blanket. Grazzi ħafna, Rebekka. Nawguraw lek il-kumplament tal-lejl it-tajjeb. Bye, Rebekka. U s-saħħa. Ciao, Rebekka, thank you, mor tajjeb, grazzi. Proset, Karlos, eh? Bye, Will. Biex lek dawara minn hemm u minn hawn. Ma minn jaftit komika. Mela, minn hemm u minn hawn dawarta. U tajjeb. Nalla ma għax rigli. Għaliex? Għax jien daw l-affarijiet nobodhom. Il-propost indiċenti, tobot? Le, pranks. I'm terrible. Għax mux kapaċ ta' mill-jam l-ujeli. Pro jisma, propost indiċenti jek, ġili, kellek. Le? Karlos, kelli. Fuq il-posta xol? Fuq Facebook. Fuq Facebook? Fuq Facebook ikollok l-emmulaw. Imma dikienet serja, ħana ta' malaj, dina irċavejt message, dak iżmin ma kienx jiġik message request, ġast jitħollok il-message. Manċat franċiż, kif inti, sempliċiment, ovvjament, dan tkellem l-Ingliż, u irrispondejt, qed ngħid tkellem għax ma kontx nafux maraw raġel għax kien hemm kopja. U qalu li isma' ħa niġu Malta holiday, xittina forsi parir nagħmlu, parir nagħmlu. Għattilhom isma' għattilhom hemm daw l-postijiet interessanti, jiena noqgħod il-belt, ilu daqsxejda. U wara qalu lna m'għandi tkun tixtieq tiltaqa' magħna. Qattilhom niltaqa' magħkom, qattilhom jiena nkun eżempju ġo dan il- bar dal-klab, jgħidun nitaqaw nsur nafu xurxin, għax ma tafuħom xu. U batu li darba ta' wara u l-proposta kienet li jena jkolli xnaqsam sessualment maħħom it-nejn b'daqqa. Ma naġa t-tua jgħidu la bil-Franċiż. Nek dritt kif rajt il-ritrat taħħa, definitli. Għanta ċekjajt, ċekjajt. Wasalna għal-waqfa zejra mużikali, wasalna ta' biex issa ninaqdu namlu kollegament ma' The Busker. Thank you.
Show Off TV, grazzi al Berocca. Telespettaturi, kif nagħmel ta' kull ġimgħa dejjem nipprova nissuġġerilkom ktieb li jien b'mod personali jkun bidilli kemm xejn ħajti jew inkella jkun laqatni hekk b'xi mod partikolari. Din il-ġimgħa nixtieq nissuġġerilkom dan il-ktieb li jismu The Book of Joy, ktieb verament sabiħ li jinkludi diversi esperjenzi kif ukoll diversi informazzjoni mgħoddija minn Dalai Lama, kif ukoll minn Desmond Tutu, kif ukoll jirrakkonta meeting li kellhom dawn iż-żewġ mexxejja ta' żewġ reliġjonijiet differenti. Dawn il-meeting li kellhom li kien meeting li ovvjament ħareġ ħafna u ħafna sustanza dwar kif il-bniedem l-am prinċipali tiegħu li jgħix huwa li dejjem ikun ferħan għax inti tagħmel x'tagħmel fil-ħajja hija l-am tiegħek huwa li inti tkun ferħan. Però huwa ktieb li vera nissuġġerilkom anke lilkom tkollu taqraw. Taqraw għax vera tajjeb. Andreana, yes. Tqis li żmien tal-università kien l-iktar żmien li qrajt kotba? Le, ma kienx l-iktar żmien li qrajt kotba, kien l-iktar żmien li studjajt. Jiena minn dawk li nistudja, nistudja. Jiena università, swit li tajjeb ħafna, għax ovvjament ħalt iktar fil-profond dak li studjajt, però tallimt ukoll u din għajda b'daħqa fuq wiċċi. Tallimt ukoll hemm kelma li ma nistax nuża fuq it-television. Indur. Taġevola u taġen is-situazzjoni. Indur u favorit. Le, titgħallem tikteb. Alright. Titgħallem titkellem. Titkellem. Titgħallem. Tuż argument. Tuż argument. Li jagħmel sens ma jkunx. U ti m'hemmx bżonn ti ħaġa hekk trid tgħidha hekk. Tibda bil-bew, tibda tispiċċa bit-tfed. Mhux vera. Iva, inha l-università titgħallem ħafna materjal utli u titgħallem ukoll ħafna materjal li hemm bżonnu biex timxi fil-ħajja. Fiex inti graduat, Adriana? Il-bioloġija u il-kimika. Biologija u kimika. U kieku kellek tażel? Ek, linja ta' karriera oħra, xkont tażel minn floka? Le, jiena dejjem science. Qatt ma interessani xejn. Affarijiet tal-idej jekk arti. Le, jiena inħobb crafts u hekk inħobb ħafna. My mother artista, jiġifieri dejjem bl-art id-dar, eċetera. Imma jiena dejjem science jinteressani biss. U per eżempju history boring, geography boring, xej. Illum il-ġurnata l-għaxqa tiegħi nisma' fuq l-istorja, nisma' fuq il-postijiet differenti, per eżempju jiena fil-geography vera mbagħti. U jinteressa min jibda jgħidli għax hemmhekk ġara hekk, kull-politika ta' hemmhekk, u ngħid ħassra ma naf xejn. Rik ikun nista' issa nitgħallem ħafna ta' fuq l-istorja. L-istorja t'interessani, per eżempju. Immissa, fil-Italjan dissa t'interessani ħafna l-history. Però aħna l-lum Andrejan taf se namlu sejrin. Sejrin nistħarġu naqri ktar dwar il-ħiliet tiegħek. Oh my goodness. Artistiċi bi swaba. Ara taġen. X'inhi dik? Ara taġen. Andreana? Qed insaħnu ħajot iktar hekk. Inqala taġen. Inħobb ta' nħobb taġen. Inħobb. Issa tħalt fija tajjeb mill-ewwel. M'għandekx idea. Ara, Adriana, aħna ħanurik stampi ta' monumenti u nkella strutturi magħrufa. U inti grazzi għal dawn il-materjali li għandna hawnhekk fi 30 sekonda. 30 sekonda? 30 sekonda. Jekk ikun xi Eiffel Tower. Le, ma semmorru daqshekk il-bot, ma semmorru l-Eiffel Tower. Inti trid tikkrea dawn l-istrutturi. Tajjeb, mela, l-ewwel struttura ħad toħodna fl-Eġittu, strutturi enormi li nbnew ħafna u ħafna snin ilu. Inkredibbli kif il-bniedem ta' dak iż-żmien irnexxielu jibni dawn l-istrutturi ekbar. Dawn huma l-piramidi ta' Giza. Insomma, hemm teoriji wkoll li dawn il-piramidi ma bnewx mill-bniedem. It-30 sekonda jitilqu issa. Alaħ ġej. Wieħed waħda piramid. Fidejku. Li, tarit nagħmel. Aħna nħallu fidejku u naraw naqra l-kapaċitajiet. Le, waħda, better one u tajba. Aħjar waħda. Ħieta minnhom ir-regoli. Ħieta minnhom ir-regoli. Immismani naqbel magħha, aħjar waħda u tajba. Tajba, sma' minni. Eżatt, minni ħafna
Uħdina. Issa tin il-ħina. 30 sekonda, nista u waqfuha l-istajnija qabel. Isma, għamilna għal-istampa waraja, Manolita, ħalli nikkonfrontaw. Sabiħ, ħaġiet. Ferba, four sides, għana. Ifimni. Senna, piramid, three sides. Four sides. L-affer temmi għad Andrijana, ġifiri. Per jina li kellit namira fik l-spirtu, eh? Ġifiri, ta' jgħab jgħu ħazin, inda tħossok li għamil kapu lavur. Mela, zgu, sabiħ. Temmen fi għanni fis Andrijana. Andrijana, sabiex ovvjament dak ikun jitqis bħala running game, pero issa morru għall-sfida vera. Ħanġu iktar lejn il-gżejjer Maltin. Monument li ġi kreat mill-Richard England madwar 15-il sena ilu. Monument li 15-il sena ilu kien għala ħafna u ħafna kontroversi. Mus-soltu l-Maltin. Kull-jum dak. U dan il-monument jara ħafna u ħafna mħabba. U egżost. Iva, ħafna nisa jiġru. Il-ħin... Għadda ma tara, xo? Il-ħin jitlaq, issa! Għadda. Ej, għamadonita, ta' il-ġoħra. Għadda l-ġoħra, għaj? Għadda l-ġoħra, bil-maqlu. Le, għara, n-nis jaqraw hekk. Għanħallu fidej aħna. Għanaraw naqra l-monument laf. Fej, għanaslu. Ta' xinu għek, Il-monument. Dakir kħi l-għara, bit-telespettaturi għamiltu lek. Pero ismani. Ma jodbox. Le, jina t-nħalli fidejk għaxin t-jawnek. L-spirtu ta' Andrijana jadna mirahi, jina ġifiri. U Andrijana wakki għal-artist. Andrijana wakki għal-artist, u. L-spirtu kollo, xo. Il-ħin spiċċa. U le, isma, tini ċans, dana ħat nqas. Manolita. Ej, tistati għal ħin. Isma, isma, għan isma. Għawin. Għawek ma nħanċ ħat ħin, nissani għu naqra għara. Pero il-Manolita t-nara ċassata u t-ħares li jilla. Xani għilek, importanti li l-tammira, t-nota. Illi Andrijana nafx li t-tejt biħ dal-interpretazzjoni tal-lav. Andrijana, li mħabba, miex xaħġa, kif ta' battejt, eżat, t-santejnd. Bħala xtaqjad bil-maqlu. Iktarek l-mħabba, naħseb Andrijana. L-istruttura ej naqra ek. Ek. Ġbrifloppi. Xumbati xedow fi xem, xieġi lavvaw. Isom naqqa parsa għajda, għawek, kara tawni. Kedik il-vi, għot għan saħħanda. Ġbri, jinti fl-opinjoni tijak, Manolita, din l-istruttura t-rifletti ktar l-mħabba? Eżat, dissa tajt, jiddi speċini sur England, pero il- Tandrejan izbaħ. Tandri, mux ħanajdu izbaħ. Mux ħanajdu izbaħ festetika, pero pala il-sugu filosofiku taħħa. Ti rappresenta iktar dawk dik li tfisser l-imħabba. L-imħabba hija untamed u mhix xi ħaġa li xxa u perfetta. Andrijana sa biex nagħlqu rridu nirrikreaw l-ikbar u l-isbaħ struttura naturali li għandna fil-gżejjer Maltin. Qiegħed nitkellem dwar it-tieqa. It-tieqa. Mela rridu l-baħar. U fil-fatt għalhekk aħna kreajna. Għandna l-baħar dawn. Ma titittini iktar minn 30 seconds, ta? Għanna 30 sekonda li sfortunatament ma nix iktar. Nistaw intu għam għar 5 seconds. Jiddi speċina n-notarat jgħidinna li ma jistaxa xelħin jgħat kontrina u 30 sekonda jitilqu issa. Tlaqna. Ranġa. I 30 sekonda telqu issa, fidejk inti l-artist. Allura tista tażel. Marelli, ma nistax. Mux ħadha ċerta telfa, donna Andrijana. Taffar. No telfa, doesn't exist. Andrijana, fidejk sabiex Oh, ta' najdlek, you know it. Jena għalli fidejk, tibżax. Pero aħna tajni kuluri differenti. Tara. Il-bicċit ta' l-taxxemx, fim? Fuq l-ilma. Il-bicċit ta' xemx fuq l-ilma. Il-riflessjoni. Iva, riflessjoni. Tara. Ura, ta' l-ilma font, tal-font, tal-ilma. Jispiċċessa. Mux ħazin. Fimni, ma' vlem, tiprofa, ġifiri, u tista' tajt li għandek talent. Fil-iskultura, das kemm għandek fil-kant. Konta najdlek. Men inti mux għattajt li inti tajba, ġviri, da. Senjuri, wasal il-ħin sabiex issa ninaqdu mar riċerkatriġi tagħna minn mi għal-ħin ta' Fact Lab. Nilqakom lura għal edizzjoni oħra ta' Fact Lab jina Mimi and this week ħanerġa' waslilkom qatt ta' information interessanti. Din il-ġimgħa għandna random facts, ġifieri fatti varji u ħafna minnhom forsi ma tantx tixtaqtu tkunu tafuhom. Nibdew bl-ewwel fatt. Inui tribe, tribu li tgħix fin-North America. Din ir-razza ta' nies huma mill-Kanada u l-Alaska u mhumiex imdorrin jgħixu f'kundizzjonijiet faċli. Naturalment, peress li jgħixu f'ħafna ksieħ u temperaturi li jilħu taħt iż-żero, l-irjaħat fi trabi tagħhom ma jonqos.
Interessanti huwa kif l-ommijiet ta' dawn it-trabi inatfu l-imnieħer ta' dawn l-istess trabi tagħhom meta ikollhom rih. Dan jagħmluh billi litteralment jiġbdu il-ħmieċ tal-imnieħer tal-babies iva fil-fatt l-om propju twaħħal ħalqa ma' mnieħer il-baby u tiġbed. Naddu għal punt illi jmiss the human head ir-ras tal-bniedem. Fatt interessanti huwa li il-moħħ jista' jiffunzjona biss meta għandu l-ossiġnu illi tippumpja l-qalb mid-dem. Però mistoqsija interessanti hija. Jista' il-moħħ jiffunzjona jekk ir-ras tiġi dekapitata minn mal-ġisem? Iva fil-fatt, ir-risposta hija iva. Il-moħħ jista' jibqa' jaħdem għal 30 sekonda wara illi il-ras tal-bniedem tiġi maqtuwa minn mal-bqija tal-ġisem. Dan ġi osservat fin 1905 meta kien hemm kriminal illi ingħata is-sentenza tal-mewt u nqatatlu rasu. L-għajnej deru jiffukaw u josservaw għal 30 sekonda wara. Ferm interessanti, però mhux interessanti daqs il-wurdin. Il-wurdin jista' jgħix bla ras għal 9 tiem. Water droplet hija pjanta valenuza illi għamilna riċerka fuqha. Din il-pjanta kemm il darba kkawżat fatalitajiet umani, ġifieri kemm il darba mietu nies biha. Fatt interessanti huwa illi dil velenu ta' din il-pjanta jikkawża il-muskoli tal-wiċċ jinġibdu b'mod illi min ikollu l-isfortuna illi jmiss mal-velenu tagħha mhux tal-li jmut, però jmut qisu qed jitħabit bis-sima ma' wiċċu. Fatt ieħor il-ġobon Kazu Marzu. Kazu Marzu huwa tip ta' ġobon minn Sardinja, dan ġo fih ikollu dut. And it's alive with maggots. Dan il-proċess ta' dut tista' tgħid illi jħammeġ li ġoja jiklu u jħammeġ ġo fih huwa li jagħti t-toma u texture partikolari lil dan il-ġobon Kazu Marzu. Ġewwa Kentucky fil-Stati Uniti hemm familja illi għandha l-kulur tal-ġilda blu. Fl-1800s kien hemm xi nies illi marru jgħixu f'Kentucky f'parti imwerba li ġaraw peress illi ma tantx kien hemm nies jgħixu, il-gene pool ma tantx tħaltet u n-nies bdew jitwieldu bil-ġilda blu minħabba l-kondizzjoni meħtu. Hemoglobinemia. Benjamin Stacy kien l-aħħar descendent ta' din il-familja illi twielet bil-ġilda blu fin 1975. Carlos, kemm il-Facebook profile għandek għax inti tħobb naħseb? Tnejn. Żgur? Profile. Profile, żgur. Tnejn. U bil-pages kollox? Not tal-ħanutu hekk, ġifieri kollox. 2, 3, 4, 5. U inti tħossibha mi għandek il ħadd imqabbad? 4 minn 5 jien. U ieħor jiena u għandi l xi ħadd jgħinni. Tiftakar meta bdejt l-ewwel Facebook account tiegħek? Iva, mela niftakru. U l-profile pic tiftakru? Profile pic niftakru jiena u ħabib tiegħi. Ġo Reading, id-dar tiegħu Reading. Ċert? Ċert 100%. Mela ħannu ruk naqa ritratt ta' skont ir-riċerka tagħna fuq issu 2008 ir-ritratt tal-Facebook tiegħek. Alright, dak tat-tieni wieħed. Għandek raġun, għandek raġun, għandek raġun hi vera. Iġifieri dak mhux tal-ewwel fl-account ieħor għandi ritratt ma' ħabib tiegħi ma' Jean Paul qiegħed id-dar tiegħu Reading, kien juqgħod Reading, Mort Reading Festival, niftakar u għandi ritratt miegħu ma' dak l-ewwel ritratt u għadu hemm. Għadu. Dak meta ħloq dak il-profile kien hemm u għadu. Tijak, Andriana. Kemm il-profile? Jena għandi t-nejn. Għax, u għed l-ħames telef, għallura zitt u għed. Umbad għandi jħor tal-production house tijaj, ta' Dragonfly, imma daka. Mela t-lita, u għaxina għandi t-lita, u għed. U għed, 2 plus 1. U għed, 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 għed,
Ke kont zaħre ħastra l-għara xieġmiet. Morna l-għura 10 snin dakuwa ottubru 2000. Ma mdivera ma mdilx. Ux ma mdilx. Le mdilx tijt ma xorta dek sabiħa. Thank you, l-makeup, l-ranġani. Jena nejdlek l-zgur tuż l-krim tal-bebbux. Le, ma darax. Mux vera. Jena għat attenta ħafna x-krim nuża l-aqwa li ma jittestjax fuq l-annimali. Andreana, meta jkollok burda ta' ħażina, hemm xi filmat li taraħ kemm taraħ fuq YouTube. Oh, yes. Limu. Dawk li daħqu. Jiena fatħu ħafna l-annimali u l-filmati tal-annimali noġbuna ħafna. U hemm filmat partikolari ta' dan il-xajdulu fenek. Joqgħod sejjer Ellen, Ellen. Ħalferi. Ellen, Ellen, Ellen. Isu ballottra, le? Kemmu tajjeb. Tajjeb dan. Ellen, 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 Alan! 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 Oh, so that's not Alan. Steve. Steve, that's Steve. Steve! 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 Malajr, malajr, għax ġarri. Għaddi kem soja tal-ġen, boyfriend tiegħi jismu Ellen. U meta konnet nixtru dar, kena negotiator jismu Steve. U darba ċemp l-Ellen, l-Steve. U ma bedewx jisftem, u għax meta jaqta t-telefon. Allura Ellen meta sejr, hello, Steve. Steve, Steve, u jiena da fil-bathroom. Steve, nitħaq unoxa, Ellen, għalli xettajt. Għattu għax probably, inna għal oħra għandak. Ellen, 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 u hi ġennit. Għajba, wisl. Għamur għal għafazera ta' reklam, inkun dva komminna għun uftit tiħor. Pawem. Zgur mux forsi kolla kema ħna nafu persuna partikolari li zomm il-karozza ta' Veru Mahmuġa. Għalhekk qed inħeġġukom sabiex tagħmlu kuntatt magħna u tinnominaw il din il-persuna sabiex flimkien mat-tim tagħna ta' Armorol kif ukoll Mr. Shine Car Wash Cleaners, aħna immorru fuq il-post innatfulhom il-karozza u forsi ma tafx kif nimptu fihom il-ħeġġa sabiex jibdew jieħdu ħsieb il-karozza tagħhom aħjar. Ovvjament meta tagħmlu kuntatt magħna permezz ta' email jew Facebook imbagħtulna id-dettalji tagħkom għax aħna ovvjament irridu nikrew is-sorpriża grazzi għall-għajnuna tagħkom. Carlos, qabel ma nkomplu, għandi filma żgħira lik ta' xi ħadd li hu veru għall-qalbek. Ħana naraw flimkien, mbagħad irrakkuntanna naqrek l-esperjenza tiegħek kif din persuna saret daqshekk għal qalbek, jekk x'memorji ġiblek. Ta' fa' soment, ħana naraw flimkien. Najdu li dik tal-aħmar, mux dan. Fil-fat dak kien Carlos li rajtu ħireċ fil-bis. Mux vera. Memori Halloween u Halloween. Memori għanna ta' Edwidge Fennec. Edwidge Fennec, kif inni dana, meta jiena kont zaħir, kont nimur l-iskola, ovvjament, qabel biex tara xi ħaġa, biex ta' eżempju jiena. L-ewwel nies, aħna konna fissati fuq il-komiċi għaw Pierino. Italjani. U da meta il-humor tagħna ovvjament jiġbaħ Italjani konna żgħar l-iskola qed irrakkonta. U fil-films ta' Pierino hekk dejjem kienu kien hemm dil-famuża Edwidge Fennec jew tinħasel jew fix-xawer, tifhem. U qabel biex tara xi ħaġek ġi vuole, da mhux bħall internet tista' taqbad u tara li trid. Allura konna niftehmu, eżempju l-istess illum is-sina sewitli xi batajba, x'għandik xef il-borom. Konna żgħar Daħna duddan naraw il-televizjon, mux ħirġin ta'. Nifhemu, nistrimi, nħarġu s-sibt, aħna jena u sħabi, nidħlu, naraw ta' Pierino, kif tiġi Edwidge Fennec, xaħat ta' samalbib, u għahnu ġeju ta' nazatta. Memori, nostalġija. Jidan kon nazar, jisna xeħar. Pero, ironikament, un bat fl-istess żmien, kien jider riklam ta', ovvjament, ma' sensem biddit ta', ta' Sunblock għaw... Iżgur, dak il-reklam, il-famus. Meta dak iżmien konna naraw DJ television, konna naraw bim bum bam, waqt dawn il-reklam, għaw, il-kartum zuwek. Kien iġi dan reklam. Iġi topless. U tara l-dil-vara li kienet evenni dotata di natura, tifem. U tara tila, mek muxie, jimmax tara, xipar. Mux so. Waqt Pierino kienet ċaħġa ġbira. Naħseb wasal il-ħin, u għed il-ħini favoriti tijaj. Sezzjoni fejn nara l-intelliġiżmu ta' dawn iż-żewġ suġġetti tagħna llum. L-intelliġenza ta' nies.
كيف تحسانتي؟ أشي إينا بنينا ما نكمل هرساتي أو فهمت إسن ندونا نهصو ألورا إلداو تنيش تعمل لهم تيست بيش نعرف لما لفل لدي وش تيست هنعمل؟ عندي ساتسيوني جديدة يسمى هندور الروتا هندور الروتا هندور الروتا يسمى شي جفيري لتني بريزنت هندور الروتا إسا نسبيقا لك إحنا شش نعمل ليت هندور الروتا إسا نسبيقا لك ولا يديني أروكنا جديدة و هانت حلي في دي يسا نسبيقا لك ليت هندور الروتا إزا تيت هندور الروتا ونسبيقا لك كل تاجه هبنا ملوم دولة فريت برو سنيوري وصل الهين سابش ندور الروتا إسا شاي جفيري إيا تيني جنس نسبيقا لك Allegria, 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 signori nil-akom, għaldan il-ħin fejsejrin ndawru il-rota, tajb li nejdurkom, signori, li kull parti ta' din il-rota fija kulur, pero stanna sta' tawat. Il-blu jiġi l-ahmar huwa bliet kapitali, mbagħad hemm l-aħdar huma monumenti, għalhekk għax Andrijana tipo vada s-serre. L-isfar huma muniti kif ukoll il-blu huma nazzjonalitajiet. Għal kull parteċipant minn tagħna ħandawru r-rota. Jekk jiġi aħdar ma rispondix. Le, ma tistax. Ma tistax, ma tistax. Ismani, għandna bżonn bejnietkom li taqtaw tajjeb, ħanaraw naqra minn ħajibda l-ewwel tajjeb. Kontra xulxin jew flimkien? Kontra xulxin minn iġib l-iktar risposti. Tajba sjinta ġifieri hemmedi. طيب نعيدولكم لأنكم يردني موهني فد ويتش فنك كيف تريد لا لا عندكم 30 سكوندا وزن في يك بلد كابيتال هنسمولكم البايز وتريدوا تيدونا البلد كابيتال يك مونيتي هنسمولكم البايز ومبعد هتيدونا المونيتا ناتيوناليتايت اتشترا من هيبدا تو نقرا بينيتكم يبدا كارلوس هي قال كارلوس التني ادريانو هرجو نومرو ديسا ويهت نين تليتا اربا همسا ستا سبا تمينيا ديسا كارلوس هيبدا ندورو روتا كارلوس لانا ويهت نين تليتا ندورو روتا بلو سيري نتكلمو دوار ناتسيوناليتايت عندك 30 سكوندا هنسمي لك التشلبريتاي و البرسوناتش و انت تريد لي من فينو طيب 30 سكوندا يتلقو اسا نيكول كيدمان أستراليانا طيب ليونيل ميس أرجنتين روسا بينيلوبي كروتس إسبانيولا سلمى هايك مكسيكانا كولين فيرل سوري كولين فيرل إنجليز حزين إيرلانديز سكارليت جوهانسون أمريكانا حزين ساوث أفريكا مادري تيريزا Algerija. Le, Albanija. Spiċċal ħin. Ej, għandek l-ewwel erba' punti ġewwa. Erbaħtli? Erba' punti. Mhux ħażin, isma'. Ta' Madre Teresa li. Erba' punti ġewwa. Adriana. Le, jiena daw hi. Tih, tedfa'. Inti hija. Ħamra. Aħmar. Bliet kapitali. Bliet kapitali. Torta, tlek ġografi minn ixtajba. Ismani, ħares fajn hija. Ejja. Emmen fi kien nifsek. Ejni naqra ewwel. U ħajrna xilek, il-ħin jitlaq issa. Go. Tlaqna. Bliet kapitali, Albanija. M'għandix idea. Tirana. New Zealand. No, I have no idea. Ma nafx. Belgium. Ma nafx. Belgium. Ejja, Andreana. Kapitali Ewropea, Brus. Brussellu. Tajjeb, Ġordan. Amma Anna. Azerbajġan? Azerbajġan? Uwe għajd l-Italja l-Kruma da għu. Le, ma Brazil eja. Andrejana. Jaxini nammetti li namma nifrexin ġidra fil-ġidra. Għadni kifat l-kulħat Malta, minn jaff Facebook għadax ħajaqlawli. Brazilja, l-belt kapitali tal-Brazil kienet Brazilja, mort il-Brazil. Mort. Sabi ħafna ġvera. Iba saqsini, xienza. Kolla kodna, fom da. Dawkum domandi. Isma, Carlos, wasal għan jinsa biex ndawru r-rota tijak, għas issa il-kulur. Isfari għan kella l-kulur aħdar. Iġveri muniti u monumenti, tajjeb? U s-sannaraw. Tlaqna. Numru aħdar. Kulur aħdar, aħdar, monumenti. Monumenti, tlaqna, il-ħin jitlaq. Issa. Torri Eiffel. Franza. Is. Colosseo. Is. Roma, Italia.
Big Ben. Is. Londra, l-Ingilterra. Statua ta' Libertà. L-Amerika. Taj Mahal. India. Torri ta' Pisa. Pisa. Buweja. Italia. Arc de Triomphe. Sorry? Arc de Triomphe. Franza. Shut up! Little Mermaid. America. Disneyland. No, Danimarca. Sagrada Familia. Sagrada Familia, Barcellona, Spagna. Għanitla. Il-ħin. Għanitla. Spiċa. Issa. Lini tagli Algeria u Azerbajġan. Azerbajġan sar Eurovision. Il-Baku. Ma nifimx, għalbuċi jenirbaħ. Taqtax qalbek, taqtax qalbek. Għanitla ħar jen. Andriana fadlinna ċans, għanirġan dawar il-rota jen. Ma xorti forsi taqflek fuq kolori jħoru. Ma naraw naqra. Il-rota d-dur. U Adriana waqaf l-kittu l-lur. Muniti! Muniti! Dara! Isa, għanna raw, għanna għawacċaj. Tajjeb, il-ħin jitla issa. Isa, $1, $1. Ġappun. Il-jen. What? Ingilterra. Sterling, qalbi għandim. Proset. Izrael. 20 sterling. Izrael. Shekel. Shekel. Tajlandia. Bat! Tajjeb! Tara, vini! Emirati Arabi! M'għandix idea! Dirham! Svizzera! Euro! Frank Svizzero! Norvegia! Svizzera, zgu! Norvegia! Naf! Krum! Korona! Krum! Viċin, kron norveġis! Jaħasra, u kiku għettinna pass, konna ħnajdu l-ek l-Italia, kon tafa! Italia, euro! Eżat, messa dal-ħin! Imma ħijin fil-ġeografi u fil-dawla. Imma dik hija mhijiex problema tagħna. Le, mhijiex, għandek raġun. Isma, Carlos. Mista studjajli. Allura jiena xerba. Qed jgħidulna fadlilna ftit ħin. Biex nitkessħu naħra biex nitkessħu naqra ndawr ir-rota forsi tqfilna fuq il-bliet kapitali u narawhom kemm nafu. Kompli jew kompli jew. Waqfet fuq l-aħmar għalajna. Waqfet fuq l-aħmar, eżatt. Ej, biex iktar waqani għadċajda. Le, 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 biex aħna biex għadnejdu għek, aħna, aħna biex għadnejdu għek. Il-ħin jitla. Tazilx itqal. Issa. Libja. Libja. Tripoli. Napa. Repubblika Dominikana tal-Kongo. Demokratika. Demokratika, sorry. M'għandix idea. Brazzaville. Greċja. Ateni. Argentina. Argentina. Buenos Aires. Proset. Zambia. Zambia. Insejt. Insejt. Afganistan. Afganistan. Zambia. Lusaka. Afganistan. Afganistan. Kabul. Proset. Malta. Il-Belt. Għasem zonnajda. Xtaħseb. Proset, għafna proset, Adriana. Proset tal-effett, proset tal-effett. Għanna nħeddu għost naraw il-folja ta' dak li kun, tajjeb. Sfortunatament u sal-ħin sa' biex neqfu għal. Ma' kata Zambia għotna, biex meta kont zar, kont lab tluba futbol kontra Zambia. Mela, mela, kont lab nazjonal. Zambia, għedna Lusaka, xedna. Lusaka. Ma' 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 zejra ta' reklam, minkun ma' kombina un nuftiti għor, pa' Proset, Adriana. Mel Andriana jina wara din li rajna issa nista' ngħid illi minn naw ġew inti l-inqas waħda inti li ġuża. Fil-ġeografija fil-ħistri. Ma li aħna ngħidu ġenerali ġibt inqas punti allura inti l-inqas waħda inti li ġuża. Issa jiena kont rajt studju kolli min mhuwiex inti li ġuża ma jafx ixebbaħ laqas. Kif ngħidi? Min mhuwiex inti li ġuża bħal Andriana hawnhekk ma jafx ixebbaħ laqas. Iġifiri ma jkun xjaf jara eżempju tarbija. Ma jkun xjaf ixebba. Di waħda minn tijak, iġifiri, waħda minn teoriji. Waħda minn tijak. Marufa teoriji tarbija. Imma taf ixebba ħandrijana, inti? Dependi, ju. U inti trajni, ju, provani, ju. Xissana. Carlos, taf ixebba? Ġili, nxebba, jgħidru ma najdrum kem jixbħek da jgħidru li fimni, daka iktar l-om mu jiexbon kella jkene l-ar, daw twins kemmu ma laqqas bissu ma huwa ħida. Ma jiexbon xoħġa. Ma tkun biex tgħid xi ħaġa. Daqshekk naħi xebba. Tkun biex tgħid xi ħaġa, jew għax vera tagħhom ix-xebba. Le vera nagħmel. Eh vera tagħhom. Aħna likom għandna sfida żgħira dwar ix-xebb. Minn hawn uftiti oħra ħnibdew naraw ritratti differenti ta' personalitajiet Maltin. Ritratti ta' personalitajiet Maltin li ovvjament għadhom tfal u intom tridu tgħidu naqra minn huma. L-ewwel personalità. Imma għandek multiple choice. Min taħsbu li din il-personalità għandi lajnuna li kom. Tajjeb, din il-personalità hija preżentatriċi
oħta prezentatriċi u attriċi minn Tazbolin. Uwejja. Jo, Claire jo Pauline. Claire. Pauline. Carlos jieħu l-punta x'dikija Pauline. Marrin, kompli, twaqqa l-intelligence tiegħek. Vera. Ismani, bil-Maltej du t-tiġrija. Sal-barkun. Iġveri, għandna erba u għadna rajna waħda biss. It-tieni, ċelebrità. Min taħsbu li hu dan iċ-ċelebrità? Ċelebrità lokali li għalaq snin u fi 17 ta' frar, dejjem narawh bl-ingravata. Kanta jippreżenta xi jagħmel. U l-professjoni tiegħu hija ta' ġurnalista. Ħanaj, lek minu? Kid Demikoli. Kid Demikoli. Kid Demikoli. Kid Demikoli, it-tieni punt imur għal Carlos. Tajjeb, Carlos. It-tielet personalità dik li qegħdin narawha fiċ-ċirku hemmhekk. Min taħsbu li din il-kantanta? Kantanta Slimiza. Ira Losco. Tajjeb, Ira Losco. Tajjeb, Carlos. Ira l-osko. Għas ideja. Għani s-ħakċir smala mela mela proset. Għaw, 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 Ittil ir-raba u l-aħħar personalità. Andriana, din inti għandek taqtar. Ma din żina bħal tiegħi, di oħti. Minni? Dik Mel. Proset dik hija. Taħsiba, taħsiba. Possibbli poġġew il-mel. Biex ngħinuk naqra x'għal fussejl. Kellafkom mel. Għalek għajnejha hekk tagħha. Vera, issa. U ħanek għal xi xwaqaf. Għax għandik mel, imma din m'għandix mel. Naħseb dak il-karnival. Dik mel tiegħi. Bejnietna. Di l-aħħar waħda. Apposta minnija. Issa bidlu. Issa bidlu. Issa bidlu. Melenina, kemmel. U kikum għattaj ġdi. Adriana, Carlos, grazie ħafna tal-kontu maħna lejra, ferra napprezza. Il-ħin sibtu sabiex tiġu tarawna. Għallu kanta mal-ben, dai. Mux għaxa ħagġa. Nispera jien li jibqa li ħagġa għan nitlaq minnaw. Għax vera. Il-bibtana miftuħ, kun nar tatlita tistaw tiġu meta tridu. Erġaw għajju ġibu regali maħkom, vera ħadna. Ġibu panċiru għajju ġibu xeru. Vera ħadna gost. Bihom, però issa wasal il-ħin li natukom ftit regali aħna. Lik Andriana, grazie għal-beauty team. Għanna Cleopatra Treatment, ħatmur għant il-beauty team, ħajamlu għlek milkshake hair treatment, milk facial, manicure, ħatuħroċ minn emmek, wara nofsanar tajba vera mistriħa, rilassata u kif jgħidu bl-Inglis, pampered. Għalik, Carlos, sabiex tuħosb il-kura tal-karozza tijak, għanna prodotti Armorol, sabiex ovvjament il-karozza meta titħol fija dejjem tkun kif jgħidu bl-Inglis, spick and spend u ma tirriskjax li tispiċċa mater dej minħabba. Xi batteri li tkun ġbart mill-karozza ta' Carlos. Għandi bżonnhom, thank you. Grazzi għal Armorol. Ħati uħossi per karozza tijak aħjar. Kif ukoll grazzi għal Berokka, għalikom għandna skorta ta' vitamini Berokka sabiex ovvjament dejjem taffrontaw il-ġurnata tagħkom bl-aktar mod enerġetiku kemm fiżikament kif ukoll mentalment. Kif ukoll grazzi għal Lasco Supermarket għalikom għandna voucher sabiex tmorru għand Lasco Supermarket u ta' tibdew ix-xirja forsi tax-xahar li ġej tax-xahar ta' frar minn għand Lasco Supermarket. Kif ukoll grazzi għal Guess Jeans daw il-basktiet dejjem ikolli diffikultà kif naqbadhom. Grazzi għal Guess Jeans għalikom għandna rigal veru sabiħ u fl-aħħar iżda mhux linqas għal Carlos Priveman qegħdin joffrulek barbering services sabiex tmur għandhom. Grazzi ħafna qiegħed li kontu magħna. Thank you, ħafna grazzi ħafna, thank you tal-istedina. Kollha ma nitgħu. Tamin, tamin qalbi. Manolita, jien nixtieqlek il-lejlet tajjeb, tixtieq tgħidilhom xi ħaġa lit-telespettaturi tal-aħħar. Iva, grazzi tal-li kontu magħna per segwejtuna, nerġgħu narawkom il-ġimgħa d-dieħla, lejlet tajjeb. Ekku, aħna jgħidulkom il-lejlet tajjeb, narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Moħkom hemm u tinsew x'għada jibda x-xahar ta' frar. Ciao. Show Off TV miġi plilkom.